Insalmilkom. Illum l-4-28 ta' Lulju nilqakom għal Qudiesa u Rużarju immexxija minn Dun Ewkarist Żammit li ġie ordinat saċerdot 13-il sena ilu. Ġessu huwa bħal teżor moħbi fl-għalqa ta' ħajjitna li jonqos huwa li niskopruh. U meta niskopruh nindunaw ukoll li ħdejh ma joqgħod xejn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Eżis nilqa' kull wieħed u waħda minnkom għal dal-mument ta' talb flimkien biex niċċelebraw l-eżis ħaġa li għandna, il-Quddiesa, l-Ewkaristija. Fid-dawl tal-Evanġelju tal-lum ejjew nitolbu biex Ġesu ikun l-uniku ferħ tal-qlub tagħna biex tassew ikun il-paċi ta' ħajjitna. Ejjew nibdew din il-laqgħa tagħna ma' Alla l-imbierek billi narfu minn aħna, billi narfu li aħna dgħajfa, għalhekk ejjew narfu l-bżonn li nduru lejn Alla u nitolbuh sabiex jaħfer u jagħder in-nuqqasijiet tagħna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer il-kulħadd mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek il-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li wett il-ħajja ta' dejjem, il-kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għalija mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, li tħares il-min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fina il-ħniena tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina. Ħalli niqdew tajjeb bil-ġid li għaddi. Hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Meta Mosè niżel minn fuq il-muntanja tas-Sinaj biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idu, u ma kienx jaf li l-ġilda ta' wiċċu kienet tiddi billi kien qorob lejn ħalla. U meta Aaron u l-ulied kollha ta' Iżrael raw lil Mosè bil-ġilda ta' wiċċu tiddi, beżgħu jersqu lejh. Iżda Mosè sejħilhom u resqu lejh Aaron u l-kbarat kollha tal-ġemgħa. U Mosè għad ikellimhom. Imbagħad resqu wkoll l-ulied kollha ta' Iżrael u Mosè ordnalhom kull ma kien qallu l-mulej fuq il-muntanja tas-Sinaj. Meta Mosè temm jitkellem magħhom, għatta wiċċu b'velu. Imma meta kien jidħol quddiem il-mulej biex jitkellem miegħu, Mosè kien ineħħi l-velu sa ma kien joħroġ. Meta mbagħad kien joħroġ, kien jgħid lill-ulied Iżrael kull ma kien ordnalu l-mulej. Meta ulied Iżrael kienu jħarsu lejn Mosè, kienu jarawlu l-ġilda ta' wiċċu tiddi, u Mosè kien jerġa' jqiegħed il-velu fuq wiċċu sa ma jerġa' jidħol jitkellem mal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Qaddis u l-mulej Alla tagħna. Qaddis u l-mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħil il-mulej Alla tagħna
inxteħtu qudiem mirfes riġleħ, għax hu Qaddis u l-mulej Alla tagħna. Mose u Aaron fost il-qassisin tiegħu u Samuel fost dawk li jsejħu ismu. Kienu jsejħu l-mulej u hu jweġibhom. Qaddis u l-mulej Alla tagħna. F'kolonna ta' sħab kien jitkellem magħhom, kienu jħarsu l-preċetti u l-liġi li tom. Qaddis u l-mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħil il-mulej Alla tagħna u nxteħtu quddiem l-għolja mqazza tiegħu, għax qaddis u l-mulej Alla tagħna. Qaddis u l-mulej Alla tagħna. Sejjaħtilkom ħbieb, jgħid il-mulej, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jien għaraftulkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Is-salt ta' smewiet tixbaħ lil teżżor moħbi falqa li wieħed raġel isibu u jaħbih u kollu ferħan imur ibih kull ma jkollu u jixtri dik il-għalqa. Tixbaħ ukoll is-salt ta' smewiet lil wieħed negozjant ifittex ġawwar fin. Meta sab ġawra tiswa ħafna, mar bih kull ma kellu u xtara lilha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hija ħaġa tassew sabiħa li x'kien wieħed jaħseb fuq il-ħolqien tal-bniedem. Naraw illi Alla l-imbierek li l-bniedem ħalqu b'mod uniku huwa differenti mill-kumplament tal-ħolqien. Fil-fatt nindunaw illi Alla lill-bniedem ħalqu fuq l-immaġni tiegħu. Naraw illi anki Alla lill-bniedem taħ l-erf, allura taħ il-kapaċità li jaħseb, li jiddixxerni, allura taħ l-għodda biex ikun jista' jagħmel l-għażliet tal-ħajja. U llum anki l-kelma ta' Alla tkompli tenna u tkabbar fina dan l-arfien li Alla l-imbierek iħares lejh lejn il-bniedem. U allura l-kelma tal-Alla llum twassalna biex nifqu, biex nisktu. Hija xi ħaġa ta' sfida għax illum il-ħajja li qed ngħixu inħin kollu iżżommna għaddejjin minn ħaġa l-oħra. Però l-kelma ta' Alla tina opportunità biex napprezzaw aktar lilna nfusna. U allura llum l-Evanġelju irid jenna nagħmlu differenza bejn realtajiet importanti u xi ħaġa essenzjali. Il-Vanġelu tal-lum ilaqqana ma' żewġ persuni, ma' raġel li kellu ħafna affarijiet sbieħ u prezzjużi. Imma naraw ifittex bħal kull bniedem. U meta jsib dak it-teżor prezzjuż f'dik l-għalqa, jagħmel minn kollox biex jakkwistaħ. Iltqajna wkoll ma' dak ir-raġel, negozjant, illi meta sab dik il-ġawra prezzjuża nesa kull ma kellu biex tara lilha. Mela kellhom ħafna affarijiet importanti f'ħajjithom, imma għarfu illi mingħajr dik il-ġawra, mingħajr dak it-teżor, l-essenzjal ma jkunx qiegħed hemm. U llum il-kelma tal-Alla trid tenna biex nagħmlu qabża fil-ħajja tagħna. Biex ma neħlux ma dawk l-affarijiet li jidhru materjali, li jidhru artifiċjali, li jidhru sbieħ u importanti. Imma l-kelma tal-Alla trid tenna biex fil-ħajja tagħna nażlu l-essenzjali, dak li verament għandna bżonn. U llum induru ftejt lilna nfusna u ngħid jien fejn jien qiegħed bħalissa. X'inhuma r-realtajiet li jiena mdawwar bihom?
Li huma dawk l-għażliet li rrid nagħmel biex f'ħajti nagħżel dak li huwa essenzjali. Staqsi ftit illum jekk innifsek u għid inħossni f'posti, inħossni ferħana, naf x'irrid. Eżis, il-bniedem kif anki għal meta tajjeb Sant Wistin ma jistax isib il-paċi f'qalbu jekk l-ewwel u qabel kollox ma jażilx lil Alla. U allura llum it-talba tagħna u x-xewqa tagħna hija mulej tħallinix nitfixklu. Għenna biex bil-qawwa tiegħek, bil-grazzja tiegħek narfu nażlu l-essenzjali, dak li huwa importanti. U eżis tiegħi, x'inhu l-aktar essenzjal fil-ħajja jekk mhux l-għażla fundamentali li naraf li Alla jħobbni? X'inhu aktar essenzjali fil-ħajja milli naraf li mingħajr Alla jien ma nistax ngħix? U allura llum nitolbu l-mulej jagħtina l-kuraġġ biex ninħelsu minn dak kollu li forsi qed iżommna skjavi, minn dak kollu qed iżommna l-sira milli nwieġbu għall-imħabba tiegħu. Nitolbu l-mulejjenna biex ninħelsu minn dak kollu li jista' jfixkilna milli f'ħajjitna narfu l-imħabba ta' Alla. Meta sirt saċerdot 13-il sena ilu, is-saċerdot li kien pritkali kien qalli din l-espressjoni li tant baqgħet f'moħħi: tpoġġi xejn quddiem l-imħabba ta' Kristu. U llum ejjew nitolbu biex aħna wkoll ma npoġġu xejn qabel Alla. U allura jew nitolbu biex l-imħabba ta' Alla tibqa' l-iskop ta' ħajjitna. Nitolbu biex l-imħabba ta' Alla tibqa' dejjem il-ferħ tal-qlub tagħna. U nagħlaq din ir-riflessjoni b'talba li hija ħafna żgħiża lija tal-kurat ta' Ars, San Ġwan Marija Vianney, li bħallum 8 ijiem niċċelebraw il-festa tiegħu huwa l-protettur tas-saċerdoti u tal-kappillani. U nixtieq li t-talba tiegħu nagħmluha t-talba tagħna. Inħobbok, o Alla tiegħi. U l-uniku xewqa tiegħi ili nħobbok sal-aħħar nifs ta' ħajti. Inħobbok, o Alla, infinitament ta' minħobbok. U nippreferi mut inħobbok milli ngħix waqt wieħed biss mingħajr ma nħobbok. Inħobbok, o Alla tiegħi, u ma nixtieqx il-ġenna jekk mhux biex inkun nista' nħobbok b'mod perfett. Inħobbok, o Alla tiegħi, u nibża mill-infern għax hemmhekk ma jista' qatt ikolli il-konsolazzjoni ħelwa li jinħobbok. O Alla tiegħi, jekk il-sin ma jistax jgħidlek f'kull mument li nħobbok, irrid li għalmenu qalbi tkun tista' tgħidlek dan ma' kull nifs li nieħu. Għatini l-grazzja li nbagħti waqt li nħobbok, li nħobbok waqt li nbagħti, u li xi darba li jieħu aħħar nifs waqt li nħobbok u nkun naf li qed inħobbok. U aktar ma nersaq lejn it-tmiem, aktar nitolbok tkabbar fija u tagħmel perfetta l-imħabba tiegħi għalik. Amen. Quddiem l-imħabba straordinarja ta' Lalina, ejjew nimtlew bil-fiduċja biex nersqu lejh u għax nafu li Alla jinteressaħ minna nagħmlulu it-talbiet u x-xewqat tagħna u għall-bżonnijiet ta' ħutna. Ejjew nitolbu għall-Knisja biex fil-ħidma tagħha, fil-missjoni tagħha, taraf dejjem l-essenzjali illi taraf lilha nfisha u lill-bnedmin u lid-dinja l-imħabba bla qies ta' Alla l-imbierek. Nitolbu. Mulej. Nitolbuk mulej għall-Papa, għall-isfijiet, għas-saċerdoti tagħna biex dejjem iħallu lil Ġesu ikun il-ferħ ta' qlubhom u biex dan il-ferħ iwassluh ukoll lill-bnedmin afdati f'idejhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej, sabiex tagħtina l-umiltà u l-kuraġġ biex nafdaw dejjem fik u li dejjem ninħelsu minn dak kollu li jżommna skjavi biex ngħixu fil-libertà kif tixtieq inti minnha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna
għal tant żgħażagħ li għandna impenjati fil-parroċċi tagħna biex inti mulej tkompli tbierek il-missjoni tagħhom, tkompli timlihom bl-entużjażmu biex iwasslu liż-żgħażagħ l-oħra il-ferħ tal-imħabba tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob bożza kbira għal ħutna li jinsabu fil-faċilità korrettiva ta' Kordini. Nixtieq nitlob għal dawk ħutna li qed jagħmlu programm mill-abilitazzjoni ta' droga sabiex int mulej tagħtihom il-qawwa u l-għajnuna li jeħtieġu, tagħtihom il-grazzja biex jinħelsu minn dak kollu li jista' jassarhom u tagħtihom il-grazzja li jibdew u li jgħixu ħajja ġdida. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob għas-saċerdoti kollha, mod speċjali għas-saċerdoti morda u għal dawk li qed jieħdu ħsiebhom sabiex int mulej f'dan il-mument tal-ħajja tagħhom tagħtihom il-grazzja li dejjem jibqgħu jarfu il-viċinanza tagħhom miegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nixtieq nitlob bożza kbira għal morda tagħna, mod speċjali l-morda li għandna fid-djar, fl-isptarijiet u l-morda kollha li għaddejjin b'xi kura partikolari. Mulej jaqaf magħhom, mal-familji tagħhom, mat-tobba, nurses u l-infermiera u kompli bierek u qaddes il-missjoni tan delikata li huma ġew affdati biha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett nixtieq nitlob għal grupp ta' saċerdoti li llum qed jiċċelebraw it-19 l-anniversarju mill-ordinazzjoni tagħhom. Mulej kompli fawwarhom bil-ferħ u bl-entużjażmu u għatihom il-grazzja li fil-memorja tagħhom qatt ma jinsew il-fiduċja kbira li inti għandek fihom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nistiednek biex fiskiet ta' qalbek u ta' darek tpoġġi quddiem il-mulej it-talba u x-xewqa tiegħek. Mulej nirringrazzjawk illi dejjem issostnina bil-grazzja u bl-imħabba tiegħek. Għatina l-grazzja li nwieġbu għalija u għatina l-grazzja mulej illi qatt ma ninfirdu minnek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob illa l-missier illi jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bid miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew li roddulek ħajr. Mulej missier qaddis, Alla inti kollok tieba u ħniena
u ma tedix tħeġġiġna għal ħajja aħjar. Twedna bla jeda l-maħfra tiegħek u tistiedin il-mitimbin biex jafdaw biss fit-tjieba tiegħek. Int ma titbieċ minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-pattana miegħek. Iżda bibnek Ġesu Kristu Sidna, inti jirbat miegħek lill-bnedmin kollha brabta hekk qawwija li xejn u ħadd ma jista' jħollha. U issa mulej li qed dan iż-żmien ta' grazzja, għamel li l-poplu tiegħek u jdur lejk, inta teħi l-ħajja mill-ġdid fi Kristu, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla jeda jissawwab fina, ħajkun ta' servizz għall-bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin b'dan l-emil tiegħek ta' ħniena irrodulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak taqtajja kollha tas-sema biex infaħru il-qawwa ta' nħabtek u nxandru l-ferħ għas-salvazzjoni li ksibna, aħna u ngħidulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-semawwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għola tas-semawwiet. O Alla, int sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares mulej lejn dan il-poplu tiegħek u sawwab il-qawwa tal-Ispiritu qaddis tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek il-Aziz Ġesu Kristu Sidna, illi fih aħna l-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nirsqu lejk, int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek l-Aziz li waħdu l-ġust talu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, rat il-ħajr, bierek, qassam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih, bid-dem li kien se jxerred fuq is-salib, ħal kalċi mimlin bid, radlek il-ħajr, taħ li l-ħbiebu qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ hawn minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li huwa l-għid tagħna u slim tas-sewwalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missir l-aktar ħanin. Fit-tjieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek, għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed
biex fih tintemm kull firda bejnietom. Żommna il-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tana Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton. Għedna nħejju il-miġja ta' saltnatek, sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Appostli, ma' ħutna l-mejtin li aħna nafdaw għal-ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna irroddulek il-ħajr ta' Kristu bibnek illi jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eżies, bħala wlied Alla, ejjew fiduċja sħiħa induru lejn il-Missier tagħna u għalhekk flimkien nitolbuh Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ġesu, la tħares illum lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew bħal aħwa nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqalbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bina l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni miħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil li l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Eżies, dan hu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla. Dan huwa Ġesu, it-teżor u l-ġawra prezzjuża tagħna. Ejjew illum inġeddu il-fiduċja tagħna fih. Ejjew inħallu l-imħabba tiegħu tkun il-ferħ ta' qlubna biex imbagħad nittamaw li wara din il-ħajja immorru ngawduh b'mod etern għal dejjem fis-sema. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel dan id-don li hu tajonna b'imħabba bla qies ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Il-barka t'Alla tinżel fuqkom u fuq il-familji tagħkom. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-irbiħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nofru dan ir-rużarju llum għal konverżjoni tal-mitinbin. Naħsbu fl-ewwel misterju minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-mwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek
ikun li trid int kif is-sema jida fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, affrinna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, wala daħħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħol ġenna l-irwieq kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misterju minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben
u lill-Ispiritu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misterju minn tal-glorja, meta Sid Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misterju minn tal-glorja, meta Sidna Marija tlet is-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikullu tutint kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek, imbirka inti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazza mimnija l-mulejmiek,
imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irbuħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misterju minn tal-glorja. Meta sidna marġa l-kuna tas-Sanissima Trinità u molija fuq il-kori kollha tal-anġli, Reġina tas-sema u tal-art. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikullu titint kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kisma talb tagħna, Ġesu twilet għalina biex ikun li ben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-irbiħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nikbu u norfed dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Orina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Tlob għalina qaddisa u mella biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikullu titint kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-milejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieq tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternallam, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddisallam, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xeba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-Grazzja Tallam, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla tebam, itlob għalina, Om li tisħoq kull imħabbam, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok setam, itlob għalina, xebba kollok niena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, meret tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnu tal-insara, itlob għalina, sultan tal-anġli, itlob għalina, sultan tal-patriarki, itlob għalina, sultan tal-profeti, itlob għalina, sultan tal-apostli, itlob għalina, sultan tal-martri, itlob għalina, sultan tal-konfessuri, itlob għalina, sultan tal-verġni, itlob għalina, sultan tal-qaddisin kollam, itlob għalina, sultan amnista minn l-ewwel tebam, itlob għalina, sultan amtella s-semam, itlob għalina, sultan tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultan tal-familja, itlob għalina, sultan tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulejn, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulejn, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, tlopalina qaddisa u mallam, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu, qatilna għaddejja tiegħek mulejja nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjon tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mit-twejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuh bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l Alla fdalek il-libnu, fik Marija qed il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarista minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Prekam, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu
il-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-Kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus kas-sistmu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum immexxija minn Dun Ewkariż-Żammit. Nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għall ħarsien tas-saħħa. Grazzi u nsellmilkom.